Il-Bord illi ingħata l-inkarigu li jevalwa l-proċeduri interni tal-Aġenzija tas-Servizzi Korrettivi talab għal estensjoni fit-terminu tal-ħidma tiegħu b'xarejn oħra. Fi-stqarrija, il-Ministru tal-Intern Byron Camilleri qal illi laqa din it-talba. Din l-inkjesta kienet imbdiet wara l-aħħar mewt ta' priġunier fil-ħabs ta' Kordin u serje ta' stejjer xokkanti li kienu qed joħorġu ġimgħa wara l-oħra. Bl-aħħar mewta tkun 13 il-waħda fl-aħħar 3 snin, 3 snin ta' mistoqsijiet mhux imwieġba, 3 snin ta' kontroversji. Dan il-bord tal-inkjesta kien inħatar fid-9 ta' Awwissu li għadda wara l-mewt ta' Colin Gallia, priġunier ta' 30 sena li tilef ħajtu fl-isptar 8 ijiem wara li prova jneħħi ruħu bidejh fiċ-ċella tiegħu. Il-bord huwa mmexxi mill-psikjatra Anton Grek u fih hemm ukoll George Grek u Janice Formosa Pace li sa ftit żmien ilu kienet tokkupa kariga fl-istess ħabs. Dawn it-3 persuni qed iħarsu lejn il-proċeduri segwiti mill-Aġenzija tas-Servizzi Korrettivi fejn jidħol l-assessjar tas-saħħa mentali u fiżika ta' priġunieri li kienu għadhom kemm daħlu fil-ħabs u oħrajn li jirritornaw biex jiskontaw sentenza wara perjodu fl-Isptar Monte Carmeli, kif ukoll se jħarsu lejn il-miżuri għal prevenzjoni tas-suwiċidju. Oriġinarjament, l-inkjesta kellha tiġi konkluża fi żmien 60 jum, preċiżament fil-bidu ta' Ottubru, iżda issa se tkun estiża. Din il-faċilità mexxija mill-Kurunell Alex Dalli spiċċat fl-aħbarijiet diversi drabi fl-aħħar snin, iżda mistoqsijiet importanti baqgħu dejjem mhux imwieġba. Bil-Ministru Byron Camilleri li huwa responsabbli mill-ħabs jibqa' jgħid li ħafna mill-imwiet f'Kordin huma naturali. Il-Prim Ministru n-naħa tiegħu ilu xhur jiddefendi lill-Kurunell Alex Dalli, babela jgħid li għandu fiduċja fih. Min-naħa l-oħra, il-Partit Nazzjonalista ilu żmien twil jinsisti li jeħtieġ riforma urġenti fil-ħabs fil-waqt li saħaq li trid tinġar ir-responsabbiltà